Il-Partit Nazzjonalista se jibqa' ffukat għalik bi programmi li għandhom viżjoni għal kull lokalità. Dan kien il-qofol tal-messaġġ li wassal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech waqt żjarat li għamel f'Ħal Balzan u f'Marsa Skala bit-tema għalik fil-lokalità. Laqat li matulhom kien akkumpanjat mill-kandidati tal-Partit Nazzjonalista l-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew u tal-Kunsilli Lokali, kif ukoll diversi deputati u residenti tal-lokalitajiet rispettivi. F'Ħal Balzan Bernard Grech spjega kif il-waqt li pajjiżna qed jitmexxa minn gvern laburista li tela blajta li jkun hemm mażgħir spiċċa jisraq mis-saħħa ta' dawk l-aktar vulnerabbli. Minnaħa l-oħra l-Partit Nazzjonalista qiegħed jippreżenta viżjoni u ħidma ma taqta' xejn għalik f'Malta u fl-Ewropa. Mexxija nazzjonalista f'Ħal Balzan, grazzi li dejjem fdajtu lil Partit Nazzjonalista se nkomplu nsaħħu dik it-tmexxija b'ħidma aktar għalik fejn tidħol is-sigurtà, fejn jidħol l-ambjent, fejn jidħol iż-żamma, fejn jidħol l-ispazji pubbliċi, fejn jidħol l-aċċessibilità b'mod speċjali fil-bankini, fejn jidħol it-traffic management. Għandna pjan dedikat speċjali għalikom il-Balzanin. F'Marsa Skala l-kap tal-Partit Nazzjonalista fakkar kif bis-saħħa tal-ħidma mwettqa mill-Partit Nazzjonalista il-Gvern immexxi minn Roberta Bela għamel U-turn u ġiet salvata il-bajja ta' Marsa Skala minflok imbniet il-jott marina kif ried il-Labor. Bernard Grech insista li l-Partit Nazzjonalista se jara li r-residenti ta' din il-lokalità jħossuhom aktar siguri fost oħrajn iżda wkoll li jkun hemm aktar spazji pubbliċi li tkun indirizzata l-problema tal-arar u li l-iskalini kollhom aċċessibilità adekwata fosthom fuq il-bankini. Fuq kollox il-Partit Nazzjonalista jara li l-iskalini kollhom lokalità li tinżamm aħjar. Għażel lill-kandidati kollha tal-Parlament Ewropew, il-kandidati kollha tal-Kunsilli Lokali tal-Partit Nazzjonalista. Hekk biss tista' tassigura illi nkomplu naħdmu għalik, nkunu hemm għalik u nkomplu nieqfu miegħek mhux biss fil-bajja ta' Marsa Skala waqqafna l-marina imma fil-lokalitajiet kollha fejn nistgħu nkomplu nagħmlu aktar għalik biex int u l-familja tiegħek tkomplu timxu il-qoddim. Grazzi u grazzi minn qalbi. Desiree Grech, Net News.